B'reazzjoni għall-istqarrija maħruġa mill-Partit Nazzjonalista fejn ħareġ jattakka lil Prim Ministru Roberta Bela u jipprova jiddefendi d-direzzjoni militari ta' Roberta Metsola għal pajjiżna, il-Partit Laburista sostna li l-Partit Nazzjonalista missu jistħi li juża l-Forzi Armati ta' Malta biex jiġġustifika l-messaġġi favur il-gwerra tal-membri tiegħu. F'istqarrija l-Partit Laburista rrimarka li membri prominenti tal-Partit Nazzjonalista u l-alleati tiegħu ridu jitfgħu s-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta l-ħabs għax wettqu d-doveri tagħhom. Dan l-istess sentiment esprimiħ ukoll il-Ministru Byron Camilleri waqt li kienet iwieġeb il-mistoqsijiet parlamentari fis-seduta tal-4 filgħaxija. Il-kollegi fil-Partit Nazzjonalista pruvaw idawru anke l-kliem tal-Prim Ministru bħala b'xi mod kontra l-Forzi Armati ta' Malta u qalu illi kontra aħna kontra jew il-Prim Ministru kontra illi jkun hemm investiment fil-Forzi Armati ta' Malta. U jiena llum punt wieħed imqar nixtieq infakkar sur President. Waqt li aħna konna din niddiskutu kif ħanatu aktar drittijiet u kondizzjonijiet lis-soldati tagħna uħud fl-oppożizzjoni kienu tifasslu kwerela biex jitfgħu lil dawk is-soldati l-ħabs. Il-Partit Laburista qal il-messaġġi tal-Gvern Malti favur il-paċi huma konsistenti kemm f'Malta kif ukoll barra minn xtutna u kien għalhekk li fl-aħħar xhur pajjiżna kien magħżul bħala interlokutur għall-paċi u dik hija t-tip ta' politika li se jibqa' jħaddan dan il-partit. Għajpa l-kull minn konflitt raħ okkażjoni għar-ritratti u bl-aġir tiegħu bat messaġġ favur l-eskalazzjoni tal-gwerra u l-ħruxija fuq l-innoċenti. Imbagħad minflok wieġeb dwaru ħareġ jiġri minn parkeġġ ta' istituzzjoni edukattiva tenna l-Partit Laburista. Il-Partit Laburista temm jgħid li mhux tabxejn il-Partit Nazzjonalista ma jinbidel qatt għax lanqas bejn Beppe Fenekadami u Derin Karabot m'hemm differenza.